Emails li daru jirreferu għal ordni ta' armi u velenu perikolus ħafna ġew ippreżentati lil ġurati fi 30 jum tal-ġuri ta' Jorgen Fenech. Il-kuntistabli Sven Sammut ċed li waqt analiżi ta' informazzjoni meħuda mill-apparat ta' Fenech sab komunikazzjoni li kienet issemmi fost oħrajn hand grenades, pistoli Glock bis-silencers, armi awtomatiċi u mijiet ta' balal. F'email oħra kien hemm referenza aħlas bil-Bitcoin. Madankollu f'waħda mill-emails Fenech staqsa jekk kienx ġie ngannat minħabba li ma kien wasallu ebda prodott. Ix-xut qalu wkoll li sab żewġ emails dwar allegata ordni ta' trabb bil-velenu. Id-difiża argumentat li l-emails kienu marbuta ma' proċeduri kriminali separati, saru aktar minn sena wara qtir u li qudiem il-ġurati setgħu jagħtu stampa negattiva tal-akkużat. Il-prosekuzzjoni sostniet li dawn kienu ilhom jagħmlu parti mill-atti tal-każ u li kienu ammissibbli. L-imħallef Edwina Grima ċaħdet it-talba tad-difiża. Qalet li dokumenti kienu ilhom għand id-difiża mill-bidu tal-proċeduri u li kull oġġezzjoni kellha ssir fi stadju preċedenti. Il-ġurati ntwaraw ukoll messaġġi bejn Fenech u l-eks deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta. Dawn kienu jinkludu diskussjoni dwar vjaġġ għal finali tal-futbol f'Madrid u talba l-informazzjoni dwar il-kiri ta' private jet. Ix-xut qal li ma jiftakarx jekk Valletta kien xadu involut fl-investigazzjoni tal-qtil meta ndibatu l-messaġġi u li fil-komunikazzjoni tmurija ma kienx hemm diskussjoni dwar il-każ. Messaġġi oħra bejn Fenech u Melvin Tawma kienu jittrattaw lil Aħwa De Giorgio u l-possibilità li nħelsu mill-arrest. Fuqed minnhom Fenech kiteb li ħadd ma seta' jmissu. Il-qorti semmat ukoll komunikazzjoni li fiha Fenech ta' parrir il Tawma dwar xejn lill-investigaturi. Dwar ħut mill-messaġġi iżda il-kuntest ma kienx ċar. Wara nofsinhar xjat Logan Wood li kien il-kaptat tal-jott tal-familja Fenech. Huwa qal li l-jott kien jittieħed regolarment sqallija għal manutenzjoni, iżda Fenech talbu biex vjaġġ li kellu jsir lejn l-aħħar tas-sena iresqu għal Novembru. Skont ix-xhud u Fenech kellhom joqorqdu abbord u jitilqu kmieni fl-20 ta' Novembru tal-2019. Fenech mar fuq il-jott tard il-lejl ta' qabel waqt li fuq il-post kien hemm ukoll membri tal-midja.